750,000 euro, daqshekk u l-ammont li ġew irkuprati mid-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u l-Impjieg f'pagi li ma tħallsux lil ħaddiema mill-malmin tagħhom. F'7 xhur sa Lulju li għadda ma' DIER ġew irreġistrati 724 każ ta' investigazzjoni. Terz minnhom irriżultaw f'talbiet finanzjarji li permezz tal-isforzi diretti tal-uffiċjali tad-DIER jingħalqu b'suċċess, jispjegat id-Direttur Ġenerali Dajen Vella Muscat. Dawk il-każi li bihom bniedem jista' b'mod individwali jiġi u jagħmel il-każ tiegħu fejn ma jkunx missieħeb f'union, ma ninsewx li hawn ħafna ħaddiema ma jagħmlux parti minn union fil-fatt. U hemmhekk ikunu każi individwali fejn jidħol il-kelma dispute, hemmhekk ikunu ta' natura kollettiva. F'dan il-perjodu DIER serva ta' medjatur f'tilwim industrijali. Kellna madwar 25 każ, daw jistgħu jkunu ġejjin kemm min-naħa tal-union jew min-naħa ta' min iħaddem m'hemmx mod min japproċċjana. U minnhom infatti il-fuq minn 90% grazzi anke l-partijiet involuti ġew risolti. Spjegat fix konsisti t-tilwim industrijali. Jew eżempju ikun inbidel xi ħaġa fl-operat tal-kumpanija partikolari jew tal-post tax-xogħol u allura tolqot il-ħaddiema u jekk ma ssirx konsultazzjoni mal-union jista' jkun hemm disgwit. Sostni dwar l-importanza li dejjem issir komunikazzjoni bejn il-ħaddiema u min iħaddem biex tinżamm il-paċi industrijali.